Waqt dialogu politiku fil-qrendi l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech irrefera għal rapport li der f'gazzetta lokali u qal li kien hemm pagamenti b'suspett ta' frodi politiku fond marbut man negozjati tal-Gvern ma' Stewart Healthcare. Qal li dan juri għaliex uffiċjali għolja tal-Partit Laburista, inkluż il-Prim Ministru Robert Abela, baqgħu jiddefendu l-ftehim tal-konċessjoni tal-isptarijiet. Kompla jgħid li jista' jkun ukoll ir-raġuni għaliex skontu l-Gvern mhuwiex jirsisti li l-poplu jieħu lura dawk li sejjaħ l-400 miljun euro mill-konċessjoni tat-3 isptarijiet il-Vitals u l-Stewart Healthcare. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li tnejn filgħodu l-Qorti tal-Appell se tiddeċiedi l-appell tal-Partit Nazzjonalista dwar jekk l-avukat tal-Istat kellux jibdaqqu l-proċeduri biex jinġibu lura l-flus li qal li nsterqu lill-poplu minn din il-konċessjoni. Dr. Grech qal li jekk il-qorti tiddeċiedi kontra dan l-appell, ikun ifisser li jista' jkun biss gvern ġdid nazzjonalista li jġib lura dawn il-flus, għax qal li gvern nazzjonalista m'għandux patti mxajtna u idejh marbutin u l-uniku lealtà tiegħu tkun dejjem lejn il-poplu Malti. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li jekk kien hemm darba waħda li Robert Abela ħareġ ta' raġel kien meta fl-2020 wieħed il-kontinwità. Dan għax qal li taħt it-tmexxija tiegħu il-Gvern Laburista baqa' jsib ruħu fl-aħbarijiet għal raġunijiet il-ħżina. Qal li f'dawn is-snin il-Prim Ministru kellu qatt ta' riżenji imma fl-impik fantażma ta' Amanda Muscat, mart l-eks Ministru Clayton Bartolo, qed jibqa' jiddefendi lill-Ministru Clint Camilleri. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Ministru Clint Camilleri għandu jirriżenja għax qal li għamel ħażin meta tal-impik. Tenna li kemm Bartolo u kemm Camilleri instabu ħatja ta' ksur tal-kodiċi tal-etika. Dr. Grech qal li l-poplu jrid jibgħat messaġġ ċar lill-Gvern li ma jistax jibqa' jaċċetta li lilu jissikkaħ u mbagħad tal-qalba jagħmlu l-iskandli u jieħdu l-flus. Il-Kap Nazzjonalista qal li din il-ġimgħa tkellem dwar missier ta' żewġ titfal li dil-ġimgħa ma rikellmu d-Dar Ċentrali u qallu li dejjem ivvota Labour, iżda li issa ħass li wasal iż-żmien li l-Partit Laburista imur fl-Oppożizzjoni. Il-Kap Nazzjonalista ta' garanzija li l-flus li l-poplu jħallas fit-taxxi taħt Gvern Alternattiv Nazzjonalista se jintefqu bil-għaqal u l-Partit Nazzjonalista jemmen fil-bżulija. Tem jgħid li dan hu l-pajjiż ta' kulħadd, Laburisti, Nazzjonalisti, min ma jivvotax, imma enfasizza li l-bidla minn pajjiż li skontu u mifni bil-frodi trid issir.